Żgur mhix sorpriża li fl-aħħar snin in-nies ma baqgħux jużaw daqstant il-posta tradizzjonali. Dan għaliex il-komunikazzjoni elettronika kompli tiżżid l-importanza tagħha. Fil-fatt, l-abbonamenti ma' kumpaniji tal-mobile f'pajjiżna żdiedu b'4% bejn Ġunju tal-2021 u Ġunju ta' din is-sena. U b'kollox kien hemm 26,150 abbonament ġdid. Skont l-Awtorità Maltija tal-Komunikazzjoni, l-abbonamenti għas-servizz tat-telefon tradizzjonali li nsibu fid-djar tagħna naqsu sew, hekk kif kien hemm biss mal-1000 abbonat ġdid. L-użu tal-internet żdied sew tant li f'pajjiżna rajna żdieda ta' 52% meta kkumparat mas-sena l-oħra, ċifra li turi kemm aħna dipendenti fuq mezzi elettroniċi biex nikkomunikaw bejnietna, speċjalment bi pjattaformi bħal huma Messenger jew WhatsApp. Dan affettwa sew il-posta tradizzjonali hekk kif pajjiżna kompla jara tnaqqis fil-volum ta' posta li qed nibagħtu. Fil-fatt fuq sena il-posta naqsed b'4.1%. Għalkemm xorta kien hemm total ta' 6.9 miljun trasferiment ta' ittri u oġġetti oħra bis-servizzi postali. Intant, l-użu ta' televiżjoni żdied ukoll b'3% f'abbonamenti ġodda. Madwar 82% ta' dawn l-abbonamenti seħħew permezz ta' xiri ta' bundle plan.